It-tieni net, hemm żewġ kategoriji ta' eżerċizzju li jkunu rekomandati. Hemm eżerċizzju li l-iktar jinvolvu l-qalb u l-lungs, li dawn ngħiduhom cardiovascular exercises. Mela għandek min jgħid jiena fix-xitwa noħroġ nimxi, fis-sajf immur nom. Dak huma eżerċizzi repetittivi li jissejħu cardio exercise. Li huma tajbin. Ħafna. Imma mbagħad hemm settur illi 3/4 minna ninjorawh. Is-settur illi aħna ħansaħħu l-muscles tagħna. Inti tuża l-weights pereżempju mhux biex toqgħod tippampja u biex toqgħod tikxef qudiem il-mera biss, hemm min ħobb jagħmel għalhekk biss. Imma l-aktar għax meta aħna ħanżidu l-muscle tone, meta qed nikbru jekk naqgħu alla ħares qatt ħannaqsu ċans li nweġġaw. Għax meta aħna għandna il-muscles iktar sodi, magħhom l-għadam u l-ġogi iktar sodi wkoll, ir-riskju ta' injury ħajonqos sinifikament, weħlikli. Apparti minn hekk meta nibdew nikbru speċjalment meta naqbżu s-60, jibda il-metabolizmu jaħdem daqsxejn iktar slow kif inħobbu ngħidu fit-triq. Meta aħna nżidu l-muscles, mhux meta naqbżu s-60 biss manka qabel, qegħdin ninvestu biex dak il-metabolizmu insommu ħola milli kieku xi ħadd li ma jagħmilx l-exercise. Ġifieri bil-muscle tkun qed tgħin il-metabolizmu? 100%. Il-metabolizmu bażikament fi ftit kliem kemm huwa ġismi kemm anke waqt li qed bil-qiegħda qed jagħmel użu ta' kaloriji.